Aktar minn 23,700,000 euro ntefqu f'konsultazzjonijiet mill-gvern preċedenti nazzjonalista fil-leġislatura ta' bejn l-2008 u l-2013. Dan qalu l-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi fit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari mill-membru parlamentari Laburista Chris Ġus. L-ola ammont ta' konsultazzjonijiet intefqu għal proġett ta' Bipil Belt, il-Parlament il-ġdid u t-teatru l-imwaqqa li flimkien jammontaw għal aktar minn 17,600,000 euro. Fuq il-baċir numru 1 f'Bormland ntefqu aktar minn 1,200,000 euro, proġett li tnieda fl-2011 u kellu jkun lest f'April tal-2012 skont kif wieħed il-Ministru ta' dak iż-żmien Austin Gatt. Minkejja dan ix-xogħol fuq dan il-proġett għadu għaddej sal-lum. Konsultazzjonijiet ta' riforma ta' trasport pubbliku ammontaw għal 850,000 euro li rriżultaw fi proġett ta' falliment totali. Proġett li qatt ma sar kien dak tal-White Rocks li fuq ntefqu 517,000 euro f'konsultazzjonijiet. Dan kien ħabbru l-eks segretarju parlamentari Clyde Pooley f'Ġunju tal-2010. Il-proġett kellu jservi bħala ċentru għal 40 dixxilpina sportiva u kellu joħloq 800 impjieg ġdid. Proġett li kien ilu jiġi mwiet minn nofs snin disejn mill-Partit Nazzjonalista kien il-proġett ta' ċirkewwa li ġie jiswa 2,800,000 euro f'konsultazzjoni. Fit-tweġiba tiegħu Joe Mizzi qal kif il-parti l-kbira tal-konsultazzjonijiet ingħataw f'forma ta' direct order.